Merhba l-episodju ieħor ta' leħnek, il medina hawnhekk ma' guest speċjali ħafna, m'għandux bżonn introduzzjoni. Dr. Simon Buzutil, grazzi ħafna tal-qajt l-istedina tagħna. Insellimlek u grazzi tal-istedinti, Mirko. Illum medina hawnhekk mill-KNZ, nixtieq nirringrazzjaw il-KNZ talli ħallewna nużaw l-offiċini tagħhom għallum. U koll Dr. Buzutil ikolli nawguralek għax naf kellek il-birdej jumejn ilu. Grazzi. Allura x'taqna' nawgħu. Mela, Um, tafu li l-Dr. Ta uh, e, ta ta il uh, uh, um, Buzutti, li l-lum u ġenerali tal-Partit Popolari Ewropew li huwa l ikbar partit, l ikbar grupp politiku ġawal-Parlament Ewropew u kifu kol bla dubju ta' xej tafu li l-Dr. Buzettil bħala l-ekskap tal-Partit Nazjonalista u ekskap tal-Oppozizjoni. Mela, Dr. Busuttil, xtaqt nibda l-intervista. Ovvjament, taħna mirat l-lejn il -ja, ta' għana jgħal-maġġuranza u xtaqt fuq l-esperienza tijak fl-attivizmu meta kont student, naf li kont attiv fl-istess għadal li namel parti l-SDM, jidir li u kol kont parti minna ksu u xiek. U xtaqt kif kien dak izmini, u kem kienet importanti għalik dik l-esperienza fl-attivizmu għal karriera politika tijak meta avviċinajtni biex nagħmlu insellim lek minn ġdid u nsellem lil dawk kollha li qegħdin Meta avviċinajtni biex nagħmlu din l-intervista, kon qed nitkellmu fejn iltaqgħu u l-ewwel semmejna l-università illi hija l qalbi ħafna x'anki kont nagħlem a apparti li kont student tal-università, l-Università ta' Malta nħobba sina, Pero semmejna wkoll il konsil Nazzjonali ta' fejn fil-fatt qegħdin u metat min jekk minn armaqat li kiena xorta għafs kelli għalbi tħabbat għalix jiena kont parti min l kumitat komitat tal-Kunsil Nazjonali taż zazax meta t-wqqaf. Fi zmin meta kien waqfu dak zmin kien ministru Michael Frendo responsabli għal-Zazax u jiena kont fl ewwel komitat dan il-komitat kien immexi minn Kevin Aquilina, illi l-lum huwa professur rinomat tal-liġi, u jina kont is segretarju internazzjonali tal ewwel Konsil Nazzjonali ta' Zazax, u nieħu gost nara li l-KNZ mekun għamek u nittama illi ikollu rwol importanti fis soċjetà Maltija fejn jitħlu uh, iż zazax Ċtaqt fuq zminek partikolarment fl-SDM, ċtaqt nżazi, kax ovvijament lija, meta tħalt, taf bej wieħed uħer sena kont ħalt fl-SDM. Iva, jina kont ħalt l-università meta kien hemm it-taqliba tal-gvern minn gvern laburista tal-80s li kien żmien mqalleb ħafna f'Malta, żmien wara minn u kien ħawver karmenu mifsud Sudbonici u mbagħad il-Partit Nazzjonalista wara ħafna sin fl-oppożizzjoni daħal fil-gvern taħt Edifen Akadami Kap 1987 fis u kienet propju f'dik is-sena Illi nfetħet l-università għal kulħadd jink wieħed mill-istudenti li ma tħellnewx il-kors universitarju u għallura il wasla fl-università ma kienx biss bdejt kors l-università kif forsi illum għal ħafna imma kellu tibsira kbira mill tajt life changing illi qisu jiena ġejtaw għaliex gvern fet il l il-bib għall-edukazzjoni, għal dik timmarkak dik, għemt? Għandeg għvern li jena zaħir kont, tifel kont, bħal kolħat, il-li għal-li il-bib tal-edukazzjoni, u għvern li fet dik mill tim timmarkak. U jena kontħal tal-Universita fl-87, u għall għommu kont-interessot fil-politika, għal-kem kelli din il-marka fija, u ma eventualment iktar għal raġunijiet soċjali ta' ħbieb: U iva ħatmu l-parti tal-SDM jew attività ħan iġi u spiċċajt immur l-attivitajiet tal-SDM. Eventualment sirt involut u eventualment fil-1990 jiena sirt president tal-SDM. Ovvjament inti Um, Matul-leżmin, b'dejt fl-attibizmu sud-dentaske lum il-ġurnata, segretarju ġenerali tal-akbar tal grupp politiku fil-Parlament Ewropew, e xtaqtin saqsik, xoħlo k'ezzattament pala segretarju ġenerali tal-Partit tal Popolari? E, Xun u u e, l-importanza taħħa specifikament għalina um, għal-Maltin illi kolna nis il li u ma daqsek e, f u l-in fi Bruxelles, Tista spiega eżattament. Ħana l-owned isu by way of background, meta inti kont kap ta' partit f'Malta għandek nofs il pajis u nofsi nofs il-pajis. Imma iktar minn Mirko, inti tkun immarkat għal ħajtek li inti b'nidem tal-politika, anke jekk jiena l waqaf mix-xena politika Maltija. و اتنايت على اش في الـ Veritaeين، في هايتي، الـPolitikة ما كينيتش لوالي مخبا تيعي، لوالي مخبا تيعي، و هاني جايال ميسوسياتيع، قالك اتنايت دان، لوالي مخبا تيعي، هي إيه السجات تعالاوروبا، و كم هو كروشيالي، اللي احنا بحالا اوروباي، انكونو بارتي من دين لاڤا صابيها تعالاوروبا، لونيوني اوروبيا. Il-ġibna lkoll flimkien fil-familja Ewropea. Perfetta, żgur li le. Lol wieħed illi lesti li nikkritika, għaliex f'kull familja jkollok il-problemi u l-ajjat u tżbit anki fil-familja Ewropea. Pero kemm importanti li tkun fil-familja. Dik hija xi ħaġa li t tini ħaġa li mmarkati meta kontent. Kont ngħid għaliex il-Ġermaniżi qegħdin fiha, t-Taljani qegħdin fiha. U jina konti mur bħala student fxie konferenza barra minn Malta u għana jisu uh, izolati. Dik kienet immarkatni. jidan biex nuri li iktar kważi mill-politika, il-passjoni ta' qalbi kienet minn dejem il-li aħna bħala Maltin inkunu parti minn din il-familja. Li kollu xija parti minn demna, minn l-identitatana. Aġana l-identitatana ija Ewropea. Uh, dik habba, uh, li mħabba jiena dejjem b'għajt nikber fija. U kull ħaġa li għamilt, anki meta tħalt fil-politika, tħalt minħabba fija. biex nġi għam mistoqsija tiegħek, kellu ma l-ekki Segretarju ġenerali tal-Partit Popolari Ewropew fil-Parlament Ewropew li hija pozizjoni fejn jiena ja meċi l-organizzazzjoni ta' dan il-partit fil-Parlament Ewropew. Għanna organizzazzjoni kbira illi xola i il-li e, tkun ta' appoċ għal-membri parlamentari ta'na fil-Parlament Ewropew. Għanna għanna kważi 180 membru e, li għu għafti tigbar mill-li f'Malta malta il-180 membru ta'na 188, 178 biex inkun preċis ġejjin minn kull pajis tal-Unjoni Ewropea u allura għandna qisu veduta kbira fuq il-pajjiżi kollha u bħala aħda aħna bħala organizzazzjoni fil-Parlament Ewropew naraw il membri tagħna ikunu preparati fix-xogħol li qed jagħmlu. Jien dik l-organizzazzjoni li tħaddem magħha 275 ruħ. Mela well, um, biex nespandu ftit fuq topic Ewropea u fl-istess ħin nazzjonali, illum il-ġurnata palma nafu fil-framework globali hemm naqra konflitti bejn ħarsu lejn l-Ukraina u Russja, l Palestina, dawla l-aħħar ftit xhur u ftit snin. X'taqt insaqsik? Ovjament waħda mill gbarajtiet tal-Partit Laburista dak ta' meta ġejna biex nitlu fl-Unjoni Ewropea hija n neutralità kostituzzjonali u il-maġġoranza tal-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea huma membri tan-NATO, allura x'taqt insaqsik din il-kwistjoni tal-Constitution Neutrality taħseb li ma' żmien kapaċi ta' evolvi taħseb li n-natura u l-identità Maltija hija marbuta mal nkunu stat Constitution neutral. Jina li din jgħu għada mis sujġetti għanna ftit minnom f-Malta il-li għallaħġ t kellem fuq u għax kullħat jibda jgħajjat. Um, u nemmen li ma nix namlu għek għanna nitkelmu laffarijiet uh, uh, kifin uma. Dijek il-Kostituzjoni taħna fejn isem min neutralita ija um, kidba il-li ija barra min zmina, outdated. Għax kienet miktuba għal zmin differenti meta kienem il-famuza gwerra birda, il-Cold War. Dak izmin spiċċa. Illum għanna realtà diffiċ li ħafna bi u koll imma realtà differenti. Terġa, il-moment li aħna tħallna fl-Unjoni Ewropea, aħna sirna parti mill-politika barranija Ewropea. Għarra tibda tistaqsi li l-ek Jekk jiena parti minn din il-familja u naqbel dak li ta' għamil din il-familja, għalli xaħni s sinna 20 sena, minn nix sena fl-Unjoni Ewropea, s-serna u 20 sena propju issa fl ewwel ta' meju mirko. Mela ħna neutrali. ħna pozizjoni, il-pozizjoni Ewropea. U neutrali għallura man, ma nariċ le. Għanna pozijek għandek pozizjoni neutrali ġifiri, ma pożizzjoni pozizjoni l-annaħa u lan asohra. Għanna Aħna għanna pozizjoni il-pozizjoni Ewropea. Mela ma għanix neutrali. Tajli, li imma neutralita tana ija neutralita militari. E, Diġab dejna. Nitċal. <laughs> di u mela ma neutrali. Imma neutralita. U jina najt neutralita militari ġifiri li ma mmorru għal gwerre U għal il-punt jenna rajlek, mux ovvja. Għana pa jista nofs miljoni. Għanna <laughs> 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 <sh> nipretendu, jow nizzattu illi għanna nkunu parti minn xi gwerra, da zgur li le. La għanna l-medzi kif, u la għanna l-interess. Eh, anki ki kun kunu l-akbar nis favur, eh, illi morru għal xie ġlida, ma biz. <laughs> Meta man il-medzi ma tkun prużuntus. Mela fuq l-aspett militari inutli noqogħdu niftħu ħalqna ħafna għaliex qisu eh, argument li mhux waslek imkien. Nistgħu noqogħdu niġġieldu, dak irid joħodna l-gwerra, dik trid toħod biex imorru għall-gwerra. Per, però... Pajis illi mannix il-medzi bis. Ifisser li mannix ikonna pozizjoni fu, per esempio l'Ucraina, scordiana. Anna Anna, le posizioni chiara, e fortunatamente, fu, anche il governo Laburista Malti le stesse posizioni eh, TI tal partito nazionalista e lì la Russia ha amlata ha illegale, eh, il gali e li misacceptable, inacceptable, che invade i paesi or tamel di tifrik kollu, anki atti criminali, buccia per esempio, illi kolħatta u Malta jirri conosci fortunatamente. Allora neutrali, ahna, su Ukrajina, maħniex neutrali. Ażilna l-Russia sbaljata, s-segwa milna, e l-Ukrajina rridu najnua, s-segwa milna. Tġifiri, meta ikkunem għandek tiħu pozizjoni fuqa. Ifisser li sejjer l gwerra kamon, on. Tkun jgħat twaqqa l-argument għal-redikolu. Pero l-Unjoni Ewropeja, f'dal aħħar snin, specialment me meta bdiet il-konflitta bejn ir-Russja u l-Ukraina, kien hemm dan il-ħsieb l-Unjoni Ewropeja tim militarizza lil anfusa. F'dak il-każ, ġifieri dawn qed jippretendu li l-Maltin palmet intisgħu pajsanos miljun. Sa' namlu ġviri ħanab għawed dar, ġviri rridu morru soldati maltin biex jieġildu f'dawn it-tip ta' gwerri. Risposta jaċara, le no, muxet jipretendu illi aħna morru mm -hmm. nġildu xi gwerra u mux ser nġu obbligati. Tantu illi jek għat nġu għal dak il-punt, ija d-deċizjoni t-għana u tibqa d-deċizjoni t-għana. Jek xaħat jiprofa i illi xaħat ser jobligana immorru għal gwerra ikun jgħatitħa bikom. By the way, għabel ma tħalna fl-Unjoni Ewropea, 20 senilu kienem minni bezza bdi s-sadde 20 sena, suppost nafu l-verita fejni, po 20 sena xaħat ġalna morru għal gwerra mirko. U il-risposta l toħroġ toħroċ waheda min għetjajt l verita ħatt mu seriġalna. Ifisser li mandu kolna pozizjoni, fuq is suġġett Iva għandu jkollna pozizjoni jekk is li li perżempju ngħidlek kemm mu importanti illi meta tara r-Russja -li u l-imġiba inaċċettabbli tagħha. Illi llum attakkat l-Ukraina għadha ma nafux. Tista' t-attakka l, l unjoni Ewropea. Ma nafu għalla ħares. Imma tista' għaliex Putin qed iġib ruħu b'mod inaċċettabbli. U fuq in-naħa l-oħra għandek l-Amerikani illi jekk jitla' Trump ċara mux san niġin id-defendi l-Europa ta' jien, xiet fisser di. Kena t ek bil għeda nistennaw li r-Russja. Jew ser najdu ħan nieħdu id-difiza bis-serjeta. Bix aħna ir russja tibza minna. Ok? Mux irridu immorru nittalbu li l-Trump biex jiġi id-defendina. Meta t-qis li l-Unjoni Ewropea jiegbar min-Russja u hija gbar mill istati Uniti. Mela għanna il-mod u l mezzi imma meta tnajdu l-kelma għanna, għanna bħala Ewropej, kamon, mux għanna bħala nofs miljun ta' Maltin. U id-deċizjoni nirrepeti ta' jekk Malta għandix i t-parteċipa fxaħġa li tista' t mela jena għamlu differenza bejn jekk x-tajjeb li l-Ewropa tkun iktar b-saxħita fil-difiza naħseb illi laqwa mod ta' kif inti tista tipproteġi l-paċi tijak, hija li tkun preparat fid diviza tijak, għax kullħat jibżaj attakkak. Sawa, int ħadd ma jmissek għax b'saħtek. Dik hekk taħdem id-dinja. Ifisser li jinsejra l-gwerra, le, anzi, ifisser li hekk Mm -hmm. mm -hmm. il-kelma deterrent bil-Inglis, bil-Malti ma nafx li mija laqwa kelma, imma deterrent bil-Inglis tfisser li xaħat u tantu b'saħtu illi ħat bu missu. imissu. Għallu għaddik toħlo deterrent biex nuża il-kelma t-izjet li ħat ma jieġi fuqek, jew ħat jibza minnek, ħalluħ bikwitu. Ullin li Ewropa tkun b'saħħita fid-difiża, ta' tija garanzija ta' paċi. M-sejjeri diskussjoni fl-Europa, mux sejra fil-sens li l-Europa għandat mur fi hi, għanzi l-Europa jgħam mibnija fuq il-paċi, imbdit pala proġett ta' paċi u l-interess ta'ħaw li t-garantisġi il-paċi. Meta però inħossuna medda mir-Russija u medda mill stati Uniti li mux l-estijajnuna, Ra bil-fors tajt hi, isma aħna. Bsaħitna bizzejet. Jew le. Dikija mistoqsija li qegħdin nagħmlu li qegħdin nitkellmu fuqha u li l-partit tagħna qiegħed jimbotta ħafna għaliex huwa partit li qiegħed jiffaċċja r-realtà. Min mhux qed ikellmek b'dan il-mod, qed iħallik jgħidlek le aħseb fil-paċi u x'tagħmel mbagħad jekk tattakkak ir-Russja? X'għed tagħmel? nirrepeti biex ħadd ma jaqbad biċċa mis sentenzi kif nħobbu nagħmlu għaw Malta. Imma din għatta fil-bidu u nerġa' ngħidha issa biex nittama li kulħadd ikun ġust uh, fl-apprezzament. Xejn minn dan ma jobbliga lil Malta tipparteċipa hi fi gwerra. Xejn. U nirrepeti, il-gvern Malti preżenti, il-gvern Laburista, aċċetta l-pozizjoni tal-Unjoni Ewropea kollha inkluż ta' ajnunit in militari l-Rusja. dik neutrali u żgur li mhux neutrali. Għamel ħażin il-Gvern Laburista u żgur li għamel tajjeb u naqbel miegħu. Lura nistoqsija tiegħek ta' neutralità ħaniex neutrali, neutrali jew le, le u naħseb li it's about time li npoġġu madwar mejda u din ir-realtà naċċettawha minna ħafna għajat imma biklim ċivili, ekk nirrikonoxxu r-realtà ta' kif u żmien li ngħixu fih illum. Din is-sena palma semmejt inti, Malta ħati ċelebra 20 sena fl-Unjoni Ewropea. Ovvjament dik kienet waħda naħseb l-ikbar enlargement li qatt l-Unjoni Ewropea dik is-sena. tensa saqsik, ovvjament dak iż-żmien, jien personalment ma niftakarx għax kelli sentejn. ħafna mill-odjenza ma tiftakarx ukoll x'taq kif kien l-ambjent politiku ta' kizmin kontu ċerti illi inni Malta fl-Unjoni Ewropea? Lura l snin tijaj, tiegħi meta kont student kontat l-ek illi nibtet fija din iżerġija tal-imħabba lejn l-Europa. U ftit snin wara li graduajt anki meta mort nistudja barra is suġġett ftit snin wara li graduajt Malta kienet diġa applikat biex tissieħeb taħt fenek għadami. Malta applikat fin 1990 biex titħol fl unjoni Ewropea. U ftit snin wara li na kont, skużani l statement mill istudji ġiet l-elezzjoni tal-1996 u tala fil-gvern il-Partit Laburista taħt tal frezzant il-li reċentement int-intervistajtu. U dan l-imbirek tal frezzant għamel l-ikbar paprata li għat t u friża l-applikazzjoni ta' Malta u jien bħal zazuħ, bħal zazuħ, u zazah kolla mal-tin, għatta u l-karti mi għawax għadnilu int frizajt il-futur ta'na u l-futur ta', ta pajizna, kif tista titradina b'dan il-mod. Il-kelma fiduċja hija importanti fil-politika, il-fiduċja ta'na tilifa kompletament għalix għatta u friza il-futur ta'na. Fortunatament, il-bambin rrit illi il-gvern tijaw ma damx min minn senten, reġa tela f'enekadami, reġat fene tħabat biex l-applikazzjoni nirri attivawa, jiva kena namluwek, u jien kontat jek jġini ċans illi nejn biex pajzi tħol fl-Unjoni Ewropea nidħol f'dan iċ-ċans nipparteċipa u nejn. U niftakar fil-kampanja qabel din l-elezzjoni bikrija eh, kien hemm l-argument jaħra fuq l-Ewropa u dik saret elezzjoni tal-1998 dwar għanniex nerġaw l-applikazzjoni nħadmuha jew nżommuha fil-freezer tal frezzant Ou, jina kont nip eh, nipparteċipa fi program fuq net television nispiega l-Europa l nis eh, bħala zazu kemmu importanti li din ija l-identita tana kif nistaw niċħdu mill inkunu parti mill-familja tana kif ridna namlu għal-prezzant. Dak kien il-bidu tijaj f'din l-avventura Ewropea eh, eh, u għallura il-memoria tiegħi ta' dawn 20 sena bdiet minn emmek. Wara li mbidel dak il-gvern jina kont tlabt fil-fat biex nwaqqaf ċentru ta' informazzjoni biex nispjega l pubbliku malti xie tfisser l-Europa u kif tista' taffetwana sħubija. Dik kienet l ewwel avventura tiegħi fil-ħajja pubblika li jina kont nispiega l-Unjoni Ewropea l nis U kien faċli għalija għalli namela għalli inti faċli tispiega tis tis l ħobbi tijak għaliex tkun ħagġa li inti tħob. U dak il kien il-kontribut tijaj biex aħna nitħlu fl-Unjoni Ewropea sar referendum f-Marzu tal-2003 u l-poplu malti għal grazzja tal-la fortunatament minn kejja divizjoni kbira li kellna nofs minnu blu favur minnu aħmar għarra din Dan kollu għaxħal għal friza friz l-applikazzjoni taħna u bla' ebda ħtijġa u bla' ebda bżon firet pajis għal-10 snin sħax fuq jekka nix nitħlu fl-Unjoni Ewropea jew le tibda trott l-għaleb. Għal-li xillum jekki s saqs il-maltin 75% biex ma' najleks 80-90% jgħu li u li li jgħu li fl-Unjoni jgħu Mela jgħu li jgħu għal jgħu ma nafxek talbek skuza jena. Le, ma tarabni xo tarabni xo tarabni xo. nistenna, imma fortunatament. U għadu bl xsib mill-li f jena. Tinkwita kiktar, ma ħalli għalli ilu membru tal-Parlament Ewropew li marieċi kumparti minnu, ma diktija l ipokrezija politika ta' xinis. ta' insaqsi kem fuq tema zazua. Meta nħarsu lejn is-surveys li qed jħarġu l-Malta Today, jekk nħarsu lejn l-apatija politika, għall-ewwel darba jidhir li fl-istorja moderna ħa forsi sejjer żbaljat fejn jitlu żagħżagħ id-demografika bejn 16 u 35%, 54% ma jridux jivvutaw kif l elezzjoni kellha ssir illum. U forsi hemm fatturi aħna staq l puls fuq il-page tagħna nsaqsu lin-nies mill-fatturi li naraw il-partiġjaniżmu inġenerali qed idejja n-nies. Għandna żewġ parti leaders li huma more unpopular than not. E, Noqqas ta' politika mirata lejn iż-żaza ġenerali. Biex taqgħet inti minn fejn taħseb il liġejja din l-apatija politika kollha, ma kap mod ġenerali għax m'humiex iż-żaza ħbis. Yes, uh, minn naf minn minn nuqqas no ta' fiduċja, trust. Għen nirriflettu ftit fuq il-kelma trust. Il-fiduċja f'pajjiżna inkisret inkisret fil-konfront tal-gvern, saċertu punt sfortunatament inkisret u fil-konfront tal-oppozizjoni, imma inkisret fost is soċjetà ma nadniċ nafdaw l xulxin. u din il-krizi ta' fiduċja miex problema bis tana, imma hija problema fħafna pajizi demokratiċi. Tan saret problema kbira il-lum din saret teddida għad-demokrazija jek taħres lejn dak li qed jiġri fl-Istati Uniti fejn hemm riskju serju nuża l-kelma riskju għax ma naqbilx li jerġa' jitla' hu. Donald Trump jerġa' jitla' president wara dak li għamel b'dak l-attakki, il l-protesti, l-attakki kien rights bil-Ingliż illi kien rawishta illi għamel fil-Capitol fil erba snin ilu, Għajt, kif jista' jirġaj kum president. U dan ġej minħabba illi jem tnawir kbir ta' fiduċja fis soċjetajiet Għan nipqa fuq Malta, pero għalix l-Istati Uniti nistaw namlu program differenti fuq. Eh, Aħna għedin imbatu minn din. Din ġejja minn mix ta' affarijiet, pero għalli imma tanċindur mal-lewza l-ikbar responsabilta' hija fidejn l gbar laburista għax ilu hemmhekk kemm 10-11-il sena. Però ma taħsibx li اللi... U imissu jiżra mm -hmm. l-aqda mm -hmm. f'pajjiżna mhux jiżra uh, in-nuqqas jew ikisser il-fiduċja, maċċ fiduċja fil-pajjiż. U din edha twassal biex ħafna nis jidbedu mill-politika u ma nagħtihomx tort. Però ma taħsibx li għax inti il-maġġoranza ta' tort ikun tal-gvern laburista, ħafna nies jaħsbu li anka l-oppożizzjoni għandha da sens kbir taħtija għax jaraw il-pajjiż fl-istat li hu li ħafna ma jintaġobx daqshekk man-nies u jaraw li m'hemmx alternattiva tajba għalihom, jiġifieri. Ma naqbilx ħanajlek għaliex. Il-Partit Nazzjonalista mhuwiex il-problema ta' dan il-pajjiż. Il-Gvern Laburista qiegħed fil-Gvern u allura hu il-problema għaxu għandu il-ridni u għandu irresponsabilta. dejjem kien u dejjemek jibqa li min għandu irresponsabilta responsabilta fideħ Jek -kem -qasta fiduċja, ir u jirrit Jekk Jekkem nuqqas ta' fiduċja jirrit jarax jgħat jamel u Fortunatamente l-lum kif ġejt għandek jiena rajt il jista jkun hemm fuq il-President li jmiss tar-Repubblika. Tibda toħu nifs il-ġewwa jekk kapaċi naslu il-li naqblu, pero trid tkun l-oppożizzjoni eh, biex tiġi eh, madwar il-mejda miegħek. Eh, tri... Il-gvern irid imexxi bl-eżempju hu. Sfortunatament ill-lum u eh, ill din eskalat ħafna bil-qtil ta' defni illi għalih instab responsabli l-Istat Malti imesġi minn gvern laburista, okay? għaxa l-lajbi iħobbu jnessuwa dik kisret il-fiduċja fis-soċjetà. kif nista nafda gvern jena illi huwa responsabli eh, min it til ta' ġurnalista u mux biss l-inkjesta ta' Sofija u kol ir il-responsabilta eh, il-fiduċja ija kruċjali il-fiduċja ija xaħġa importanti ħafna تبدا في الفاميليا تكبر من الفاميليا في السوشيتا الفيدوشيا بين الحبيب هي إتزد... الاكثر حاجه بازيكا ان هيومن نيتشر في الستاتو مان في البني ادم ياك البني ادم يفضاك الريلاسيون تزفلوبا بموت ياك ما يفضاكش حتزفلوبا بموت اخر hemm ħafna raġunijiet oħra għalfejn illum hemm nuqqas ta' din il-fiduċja, is-social media għand daw koll responsabilta kbira illi il facebook ta' din id-dinja jippermettu ħafna disinformazzjoni gideb, gideb, ok? Issa il-gideb jagħmlu in nies fuq Facebook, imma Facebook tħallihom jagħmluh mela għandha responsabilta wkoll. Wet insemmi eżempju wieħed Facebook għax hemm oħrajn, Dik ħolqot biza nuqqas ta' biduċja, rabja, tħoss rabja, enti fuq Facebook. Insulti, Jina vera kont kap tal-partit, pero għad ma kont prim-ministru li stajtin għedġa il ta' nota. Emmal fej dik il-mibeda kolla, anki kienu jgħamlu ritratti ta' tabut, ta' ektin tinqatel. Ma, emmal fej odju kbir. Issa, min jgħat fil-gvern? Sorry, int, ifisser li l-Partit Nazjonalista wa' perfett u le, kamon, uh, le, mux perfett u jistaj jagħmel ħafna iktar bla ma nizbaljaw jek najdu għax memx oppozizjoni. Le, il-gvern jrit ikun responsabli biex dik il-fiduċja jizraħa minn flok għamel bil-maqlub. ħata fl istituzzjonijiet ma jħallu jomx jaħdmu edin ta' fata' tal-ġebla bil konsil Nazjonali ta' zazaxħaw mid depota tal-polozzija illi mux qed jagħmlu xolom biex jarrestaw l-innis tal-partit laburista li ħamġu jidejom bil-korruzzjoni, għadhom jipproteġuhom meta kollha nafu li sorry, jekk inti għamilt qatt kriminali għax korruzzjoni hija kriminali, għandek titressaj qorti kemm jekk jismek Joseph Muscat u kem jekk jismek ċikku jew beppu Sawa, imma l-Partit Laborista mhux qed l-istituzzjonijiet jagħmlu xogħolhom. Din hija bids the tip of the iceberg min jaf affarijiet illi hemm u għadna ma nafuhomx ftit ftit qed joħorġu bħall xenita illi jixtru l-voti tan-nies billi tuhom flus illi mux supposjedu, etnajt għal-dawn il-kazijiet, tajnissa għajt ressa il-orti Silvio Brishti, din il ġema stess, probaw rresquħ il-orti. Dawn juru illi il-fiduċja f'pajizna tnawret. U l partit laborista ma rebaħx il-fiduċja, xtra il-fiduċja, u l-differenza kbira berko bejn li il-fiduċja tirbaħa għax tkun ħadim talija, u li il la l fiduċja t Il-gvern laburista l lum fuq il-fiduċja ta' nis għax xtra, u xtra bi u għallura il-loba demokratika f'pajizna tħasret u innu għaz ta' fiduċja li b'dejt bija, waslet biex il-demokrazija ta'na t-nawret u neħxu l lum f'pajiz illi uwa demokratiku bis fl-isem għandi mistoqsija għalik, forse mistoqsija ftit taħraq. Pero, meta tħarres l-għura l lu u t refletti fuq dikjenar meta meta rriżenjajt minn kap tal-Partit Nazzjonalista, u tara kif l istorja il-Partit Nazjonalista fil-loba politika. Forsi ftit il forsi u li t il il kif tħarres l-għura l l Eħem, ħafna nis li għadhom ma ħafru wilix li jiena rriżenjajt, forsi dik hija l-karattru tiegħi. Però jiena sirt kap tal-Partit Nazzjonalista mirkom meta l-Partit Nazzjonalista tilef il-Gvern fi 2013 wara 25 sena fil-Gvern bi kien wasal iż-żmien li aħna morru fl-Oppożizzjoni. Jiena kont naf illi qed nidħol fil u fil-fatt ġejtelet tlaqt mill-Parlament Ewropew għax kont fil-Parlament Ewropew fit-2013 ħriġ tal-elezzjoni f'Malta u tħalt fuq il-banki tal-oppozizjoni mill-ewwel fil-fatt ma kont fil-gvern f'Malta, tħalt u mbagħad bħala kap tal-partit u qed ngħid dan biex nuri il jiena kont naf għal xi ġdieħel. Uh, Tlifna l-elezzjoni ta' 2013 uh, b'ammont enormi u kod naf għal xiex diħel, u kodnaf naf li diħel għal kariga illi mux ser nitħol għalija biex nirċivi thank Tista tmur tajjeb, imma iktar probabli tista tmur ħazin għax diffiċ li terbaħlek għara l għal elezzjoni, meta tkun tilfet b'dak il-mod. Tirti għaj kien iba li nipħa iktar, pero il-affarijiet zviluppaw b'mod meta l-elezzjoni jissejħet mux għara ħamesnin. Minn kajja li Joseph Muscat kien rebaħ bil-gbir, konna ġimnie f-pozizjoni li jissejja ħal elezzjoni wara erba snin bis. E, Imma ma t rebaħa. U jekk rebaħ l-elezzjoni anki jekk il lumet et b'dawn l-iskemi ta' xiri ta' voti kolla il-ljem question marks gbar fuq il-fiduċja mixtrija, il-fat jibqa li daku il-rizultat Eh, u -ja. eh, jina nemmen fil-politika miex il-bidu t ta' kollox ta' fħajja. Jina għandi ħajti, il-familja ti għaj għanda eh, Naħseb il-li jina eh, min l-unika risposta jew soluzzjoni. mħafna ħafna nis li jistaw jamlu eh, dan iċxol. Sa' kem kontem tajt l-mħabba ti għaj, tajt l-enerġija ti għaj, tajt l-passjoni ti għaj u nos dik l-esperienza għburi ħafna bija. Ferru nemmen u kol li fil-ħajja eh, jimfetax kapitlu jinala. U meta jien għala, un jumu U jien għamilt fil-fat u għandi kontent kbira f'dak il-li għet namil. Jiddispieċini n-għara l-pajis fil-situazzjoni ħafna, ħafna. Ar-raġunijiet li dġaspegajt meta kont għet nitkellem fu il-fiduċja mitlufa. Jiddispjaċini ħafna li xina nemmen li min johroċ għal-kariga publika għandu johroċ biex jiservi, mux biex jiserva. Imma dan il-klim ġiz-valutat t-tilef tifsira t f-Malta. Għalix, n-nis maċtilfu l-fiduċja jajdu dak-paroli. U għallura, tajt mela semi, tajtu.

Um, u illu, -naset, metan, il lum metan meta nirriflettu lura ura naraw differenza bejn karattru um, u karattru u bejn xifisser fisser. Meta isservi u mux t serva uh, Lorenz Gonzi ħatt mu kapaċi għamel daqsek fuq għalix um, uh, l-integrita tijaw, il-reputazzjoni tijaw, għanki jek t elezzjoni, -ele, ħadd ma jmissilu, wara kollox niftaħar li anke jien jiena snin fil-ħajja pubblika, ir-reputazzjoni u ismi ħadd ma ċabsu. Ħadd ieħor hekk u minħabba fekk intilfet il-fiduċja. Minħabba dawn in-nies illi fil-politika daħlu biex jisservew. Meta kellhom jidħlu biex jiservu. X'taqt insaqsik fuq il-Partit Nazzjonalista llum jien niftakar meta inti kont il-kap tal-Partit Nazjonalista, palmetlek fil-bidu qabel din l-intervista kienet l-ewwel elezzjoni li jiena kont qed nara waqt nifhem sa ċerta punt kont għad ma kont nifhem sa ċerta punt kienet jiġri. U niftakar dak iż-żmien kont tara l-mass meetings kont tara tal-Partit Nazzjonalista pakkjat kont tara n-nies entużjasti żgħażagħ mal-Partit Nazzjonalista, illum il-ġurnata miex mhijiex l-istess ma tanċem zaħza. kemm zawx partijti ġifiri, ma forsi l laqti tal-partijt nazjonalista. Meta jkunem xie attivita tal-partijt ma jkunxem zaħza. Ikunu nofsan vojta l-lum il-ġurnata. x'taħseb li jgħja dik il-ħagġa li n-nis bija telfu l-interess u l-fiduċja fil-partijt nazjonalista. Il-fiduċja trittaħdem għalija fuq un-numru ta' snin jina niftakar li meta ġejt let kap fit-2013, kif honna għati nsemmu, konti mur nindirizza meeting zar, għax bdejna bizzar, u meetings. U l-età ta' nista' uddimi, jenzinti ta' romu, nista' uddimek, forsi kienet <laughs> 65 70 75 سنه مشاكل بيت الله ماري يكونوا لك تاع نس ليالي اللي دايم يهبوا البارتي تو خيجوا دايم المينو كنا مو مش خط اما كانوا اربع من الناس تاع تشيرتو تاع وانت تبدا تحس اللي ام بروبليم ما منتيش منتيش اتصل على الزازاخ ħdimt, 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 imma biex xej, mux bil-flus, billi nur n-nis, illi jena il-klim li għet nistqar, vera nemnu, u vera l-est nejxu, u vera l-est n-mexxi bil-ezempju, jek nitkellem fuq s-serjeta fil-politika, fuq l-onesta fil-politika, li li ma tistax tam li bżiq fuq mniħri, ma tistax li li t-sibli xaħġa, irridin whiter than white. Kella, jenut li t-tkellem, għax tkun ipokrita. Umma biex t-tibni dik il-fiduċja, dik trit t-tibnija, pas, pas, ġebla, ġebla, u trit t-tibnija bis-sena u bil-aqal u t-għuzmin. Forsi jena ma kellix bizzejed zmin, sa kem t-laqt biex nibnija sew u biex. Nikkonvinċi li anki l minuwa laburist il jiena malti palu, il jien nħobbu u koll. Illi jiena għandi membri fil-familja tijaj laburisti, mux għax jien il-kap tal-partijt nazjonalista għallura nobodok, assolutament, L-imħabba tijaj ija għal kulħat għalix ġinkalla nġini jisujjena manħobx l-nis tal-familja tijaj u koll. Aħna kolla mħaltin għaw malta, jissa tivvota lejber, jew pijen, bitċa tijak, imma għanna għalfejn inkunu mifrudin, provajt naħden fuq dik. U dik ħadmet, Mirko, tant illi wara erba snin, il-numru tan nis u u l age l-eta tan nis b'ditton ton ossa kem kienu ippakjati kull fejn mort, niftakar kazini, em, Uh, kont immur u kien ikun hemm nies jistennew barra, folla barra, jiena kont ngħid għala xi u f'dan il-każi. U nirrealizza li dawn qed jistennew lili u illi kien ippakjat sa barra. U mbagħad bdejna il-mass il meetings u kienu mass meetings fenomenali b'ħafna żgħażagħ u bdejna nagħmlu l-protesti. Um, u, u n-nis jħorġu biħġarum. Għalix? Għalix konna għet u il-fiduċja? Diki? U il-fiduċja, n-nis emnu li kienet fiduċja earned, e mirbuħa mir bil-xol bil u mux mistrija. Il-lum sfortunatament il-fiduċja ija mistrija. Issa din jina għamilta, ma jina għamil li jista għamil u jina għadni nħobbu l-Partit Nazjonalista li xadni nħos li l-pajizna kapaxi jatiħ. Iva. Imma, anki l-Partit Laburista jista jgħamilna u laffarijiet, jina għalija no problemi hemm Gvern Laburista ma kundi ċenti għallin qas. ħalli l-Polizija jarresta u l politiċi Korrotti, mux ti jom. ti tħolġ f'dik il-morsa inti. Għalli inkella il-fiduċja s-sert kissira, il-Partit Laburista jirit jiftakar il-li ju għvern għal kullħat suppost, mux għal-Laburisti biz. Aħna maltijnu kol, Sur-Prim-Ministru, jimman diċejn inqas minnek, pala Malti, Intu kol, kullħat, u għandu jkun emm għal kulħadd. imma ma, -ma jibbaċ dan il messaġġ anki kif tara dawn l-iskemi. Eh, li nixtru l-voti eh, bil assistenza soċjali eh, unajdu li dak marit uh, xieġi xie feri jion kella nixtru l-voti tanni zbilli natu għam licenzja tassew u unaddu għam mit-test xpul ċine l għuma minu responsabli kif ħat ma l responsabilta kif ħat ma jirriżenja? Kif tistajnti tirbaħ il-fiduċja jekk laqqas int kapaċi tirriżenja. U r-riżenja tiegħi anki minn kap tal-partit kienet dik it u kol li inti trid tmexxi bl-eżempju anki sal-punt li tirriżenja inti stess. Però eh, fil li dak kellu jsir biex il-fiduċja vera inti trodda lura. Innis tawni l fiduċja li li un baxi u man iġbaqat nir-ringrazzjaw li kull darba li jena offrejt t serviz tijaj innis dajn podġew il-fiduċja taħħom fija u jindeħem għamilt l-istajt biex dik il-fiduċja inrodda l-ura billi naħdem għalija kull jum mux etna n nirrepeti għafna kelma fiduċja għalix nemmen bis saħħa illi għal problema li għanna fil-pajis. Kważi kważi saret tibda mill familji sa soċjetà kollha u mhux fil-politika biss, fil-kumpaniji, fil-istituzzjonijiet, fil, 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 fil medja in-nuqqas ta' fiduċja rridu naħsbu fuqha fl-università u koll, bejn l-studenti, bejn il-lecturers, li nizra u kolla il-fiduċja bħala Maltin, hija l-unika soluzzjoni biex tfejja il-problemi li għandu dal pajiz Għadna break għasig biex ma tarawx il-kasta tajdu daċin għala. Mela, l-immigrazjoni xtaqtin zaqsik. Ija topik il-li f'dawla l 10 snin il-popolazzjoni zdidet 120.000 bejwħet u jħor u xtaqt nsaqsik, hemm l-argument li ekonomikament meta aħna ndaħlu l ħaddim ma' barranin u servita tajja għal tkabbir ekonomiku tal pajis Però fl-istess rajna l-proprjetà tola tispara għażza żo average pali illi nixtieq nixxi proprjetà fil-fotu se tkun diffiċli ħafna bla dubju. X'taqt insaqsik vera taħseb inti u huma daqshekk ta' benefiċċju għall-ekonomija Maltija li ndaħlu daqshekk ma barranin bleluf gbar, on u għam il permes legalment biex jiexu għawek u jahdmu għawek? Le, assolutament, ma naqbilġ. Naħseb li dini għja politika ekonomika zbaljata, il-li bdija Joseph Muscat u komplija Roberta Bela, u hija politika li għeda tkissirna. Għalix, għal-kem tiġi ġenerata attività ekonomika, tal-li pizijiet gbar. Per eżempju, il-pista traffiku. Għalix, għanna dil problema kolla ta' traffiku. Għalix mwis karotzi, għalix popolazzjoni fuq ftit toru illi għanna. E, il-ġbir tal-iskart. Dizastru il-ġbir tal-iskart. Tmur l-isptar. Kju nobis. Tmur kull fejn tmur. Iffukat, e, kulla kollum kien iffulat bin nis. Il-servizzi tal-pajis ma jifilħux din il-popolazzjoni kolla bħala rizultat tal-influss ezzagġerat tal-nis f'pajizna, illi minn popolazzjoni ta' 420.000 eh, bizna fa' xar snin il-550, bizna sew il-9 miljon, eh, u pajizna ma' jiflax dan il-numru għollu, dan minħabba li morna f'estrem, u li tmur f'estrem dejjem għazin il-lum edin in il-konsegwenza ta' dan. U l- ftit tal-lura attivita' ġit ekonomiku li jistajnħolo, għax dawni n-nis jieġu u jishtru minant il-supermarket u jishtru minant il spizzeriji għal ma jishtru għahna, u johol u attivita' ekonomika li fija beneficju, et su għalliħ pretz kbir wisq. Kbir wisq. U l-lura kellu bżon politika differenti il-li mux t minn għal-mahruħa, li tkun bilanċjata, li tkun bilanċjata, il-li Iva t-permetti barranin, bħal per barranin min l-Unjoni Ewropea. Sawa, aħna għanna dritt naħdmu fl-Unjoni Ewropea, jgħu għed minnom li naħdem fi Brussel. U, il nies l-Unjoni Ewropea għandhom dritt, imma memx għal mid id-dinja kollha. id-tad-dinja kollha tista istatajdilom le ma tiġux. Issa għanna bżon nis, per eżempju, mill-Filippini, illi għallura marufa ħafna għal kemmu ma kapaċi fċertu tip ta' jobs, bħal caring, per eżempju, iva għalix le, mux sajd le, Imma b-moderazzjoni, b-kontrolli, numru jien għandi bżonnok, iva, jek le, le. Bil-kontrolli, Din hija il-politika li manduġ dubju jemmen fija, il partit nazjonalista, li ja moderata, iktar bilanċjata, iktar tajba għal pajizna, li tħalli l-ekonomija tikber minna ma tifga l-ekonomija u minna ma tifga l poplu Għalix din irrabja rabja kolla fir traffiku Hemm raġuni għalix. Nistja rawa għodi, ma jistaw morrum kien. Kullum kien imwaħal. Din minħabba din l ta' politika illi hija zbaljata. Hija politika ta' dak illi rrit jagħmel ħafna e, 50 fifti żmien minn li ser riżultat ħaj jiġi f'daqqa imma marax eh, l ponta ta' fil-fatt marax l-implikazzjoniet il-konsegwenzi illi seri ħalli mażmin. U issa il-gvern sena, laburista milu xem sentejn il-u il-sena, u qed inħallsu l-prezz tal ekonomija tal ekonomika zbaljata tijaw. Xtaqt insaqsik fuq topiki għor li forsi għem ħafna nis opinjonati fuq Ħriġna ftit pols fuq l-istazzjonijiet politiċi jinnettu l-1 u kif ukoll fuq il-medja tal-Istat. U t biċċari il-nis ma jafdawx dawn l-istazzjonijiet. Partikolarment b'referenza l lejn il-medja tal-istat illi edha t-teġess fortunatament, din jajdu għannis iġifiri, li mux t-teġibu kollox. Specialment fej t l-oppozizjoni, fej t partiti, u sar sarri jisu minn jajt għan Xtaqt ċtaqtin saqsikem meta tara il-medja tal-istat u l-medja tal- ta' l istazzjonijiet politiċi taħseb li qed ikunu ta' detriment tad-demokrazija ta', ta pajjiżna? Ħafna, ħafna. U speċjalment il wan news tal-Partit Laburista ta' li ovvja li tajtek le għaliex huma qegħdin fil-gvern, huma għandhom l-ikbar responsabbilta, huma jmixhom imexxu bl-eżempju. U qegħdin jimexxu b'eżempju ħażin inkluż per eżempju gideb u dizinformazzjoni. Dan l rajt per eżempju xħat jamlu fuq Roberta Mezzola. Gideb sfaċċat. Ment inti fil-gvern għandek ir responsabilta li t-mesċi bl-eżempju għallura le. Tal-Partit Nazjonalista u għaverġni u pur assolutament le. U għata ija tajba din is sistema li l-partiti kollom il-medja taħħom fil-femati għaj uh, maħad maħadmiċ u ġabet ħafna firda illi manniġ bżon. U ma parti minn dik t-nawir tal-fiduċja illi jena kont diġa jgħat nispiega fdin din l-intervista, parti minn responsabilta edha fil-medja tal-partiti imma l-aktar tal-partit laburista u jena nitkellem anki b għaxnaf ġgida pint għal fuqi f'dan l-axar 20 sena fil-medja tal-partit laburista. U għallura l dil-medja li għad iġibru il-mot, il-responsabilta' ija ta' sidom il-partiti. Din il-sistema jaħazina, għanna sistema fil-medja f il illi id-dominata mil-gvern, għalix il-gvern għandu dominju kwasi sħiħ, il-medja tal-gvern fidej, il-medja tal-partit laborista ovvjament f'idejh għandu numru ta' media li għajdu li juma indipendenti ma li jara kif ser jishtrijom u il-ftit li baqa media u ma tal partit nazjonalista il-li jessaċ mi indipendenti il għax għaxija tal partit nazjonalista bit-tifetti taħħaw kol u għandek xi ġurnali bħal per eżempju il-Times il-li tfisser il-li il-media f-pajizna ija u kol kontrollata, iġġamjata, tajba l-fiduċja dik? Le. Tajba d demokrazija Le. Jekk rridu demokrazija tassew f'pajjiżna, rridu nerġaw investu fil-ambjent demokratiku tagħna. Nafu xi demokrazija jew le. Demokrazija taħseb li hija li tmur tivvota darba kull ħames snin. Jew li tgħix rispettat mill-gvern tiegħek stess għal ħames snin jew li tista tikkritika il-gvern ti stess minajr ma jiġri lek għal ħames snin. Jew li inti tista tipparteċipa fi protesti għal ħames snin u ħadd ma jagħmel xejn. Jew li inti taqra l-informazzjoni li tkun vera mill-gvern u mhux li tkun gideb għal ħames snin U rridu ninvestu investu f'dan l-ambjent. Il-medja hija parti minna u koll. tal-li għamil din l-soqsija għalix għet nitkelmu fuq t-nawir tal-fiduċja ta u t-kemmu fuq t-nawir tal-demokrazija u l-medja hija pilastru, il-raba pilastru jajdulu fil-fat tal-demokrazija. Il-pilastri tal-demokrazija huma il-ġudikatura illi fortunatament għadhom -um liktar indipendenti, fortunatament, għandek il-parlament illi mux indipendenti għalix maqbut mil-gvern u l-gvern illi l-gvern u għal-gvern ma il-rabajja il-medja il-li ija sfortunatament vgata u koll konsegwenza demokrazija t-pajizna d-bati d-bati sew taħseb illi wasa l-izmin biex il-wannu n-netija l-qolbi bintaħu l-għurri kunem alternativa għal-jom, jien ma natiġ tort, per eżempju, partit fl-oppozizjoni bħal partit nazjonalista illi għat mu serriċeddi il-television tijaw. Jek mandux fejn imur, iġdi pretendi. Li kiku kienem alternativa fer, imma memx. Ul -l -l -e -ja f -er f u l-gvern laburista mux għati meċi bil-eżempju għaxi missu u diħazina di għan biddila. Għan ofri l-partiti spazju fer fuq stazzjonijiet publiċi kif isir barra minn Malta. So, mela għandhom joqdu jiddejnu il-partiti biex imexxu stazzjonijiet, ħalli kollon vuċi, ma jistawx kollon vuċi fuq stazzjonijiet pubbliċi li xorta nħalsu għal-jom il-taxi biex l-istampa kolla ħana. Jew il-gvern irrit kontrolla kollox. Iva, il-gvern laburista irrit jikontrolla kollox. Rassakem ikollok diċenza, U xaħat timesċi bl-eżempju, ma tistax tal edin is il-situazzjoni. Pero naqbel jena, Iva, idealment ma jkollniex stazzjonijiet tal-partiti, idealment jkollna stazzjonijiet pubbliċi illi jatuk l-istampa kolla u jkollu ukoll koll il possibilità ta' media independenti li tista tikritika u tattakka l-mintriti fil-gvern, fil-oppozizjoni l-mintriti illi tkun vera independenti dik ija il-situazzjoni ideali u għana din il bod minna. Illum il-ġurnata madwar id-dinja kolla etna rawi z zieda fil-popolarita ta tal lamin estrem mm -hmm. fil-politika. Um, Minnijt Meloni, Girt Wilders fil-Ollanda, nispera t-ismusawax, <laughs> um, Bolsonaro, Millej, Trump, dis-sana, għajieġe kontesta u għemċaz gbir il-litla, ix taħseb il-lija raġuni ta' daqsek populizmu fil-politika specialment fejtħol l-emin estrem. Malta u kolna il-normen l-owel li jtużi te popolarita tijaw. Xtaħseb li jgħja raġuni? Il-raġuni jgħja t nawir tal-fiduċa fil-soċieta. Kolla xe morlura Din problema il-li jena in nara ħafna f'Malta malta imma miex f biss. Hemm tnawir kbir tal-fiduċja bejn in-nies u min jiggvernhom. In-nies mhux qed jafdaw iktar lil min jiggvernhom u għallura għedin imorru għal alternativa oħra. U -alternativa, li mi dik l-alternativa? Liktar li tajjat, liktar li twerza, liktar li, li tpoġġi subajja fuq il-ġerħa, il-wound. U għallura nisi morru għaxdok għedin jitkelmu fuq l-immigrazjoni, mela għam morru għal-jom. Imma għandhom soluzjoni dawk għall-immigrazjoni? Mandomx, da? Kull darba li jikellom il-responsabilta tal-gvern, Għafna drabi għamlu falliment. E U nafu fil-fat kif spiċċa Donald Trump il-nifsu. Spicċa billi laqqas saċċetta il-rizultat tal-elezzjoni presidenziali. Għas jitu emnu fil-Stati Uniti li hija il-kredil il-bennina tal-demokrazija, suppost, għal-liberalizmu eh, demokratiku fil-dinja imma ġrat u f u kol. Jiena għalija l-analizi tijaj i li għanna problema ta' nuqqas ta' fis f li illi għedini waslu biex in nis għax ma jafdawkx imorru għal xattijor. Laq għal imuċint. Għammur għal Min l-estrem ma jimportanix. U nivvot għal U l-voti għal jom l-estrem jizdidu, jizdidu, jizdidu. Mitzanilu ġrat din u għasalna għattini gwerra dinjija. Għallaħares nerġaw nispiċaw M u nerġaw nispiċaw fit-tilet u fit-tilet gwerra dinjija, pero noħdu attenti għalix il-Russja daħlet fl-Ukrajina. Jek l-Ukrajina titlef, il-Russja mux satiqaf. Għalix Putin nafu xinu issa il-riskju ija tem. Morru l-ura għal-kemmu importanti illi l-Europa tkun saħħita iva anki fil-diviza. Għalli ma tiġix il-Russja tiprova t-eddidna? Ifisser li Malta morru l-ġilu? Leħu, għahna Pero il-fiduċja edha t-wassal għal-dan l-estremizmu għbir. Semmejna l-Donald Trump, anka fil-bidu semmejniħ. U d-dġal għatftit ta' dil-mistoqsi li fil-bidu. Ovvijament, probabilment se sani ġanaraw Trump versus Biden fl-elezzjoni. U Trump għeddet ħafna f'dawn l-axħar ftit xur, u 2016 law, il mux sejb għajajn l-Europa daqsek. Iġifiri, l-Stati Uniti taħt Trump hija iżjed isolationist. Kif għedha t-prepara l-Unjoni Ewropea biex t-kombatti din ir realtà li jistajkum li li jieġa la Donald Trump. L-Unjoni Ewropea għal-forsi min ma jsegwix da' mi miwara it tini gwerra dinija, fejn t-tħol difiza, baqat t-dependi fuq l-Istati Uniti. Għalix l-Istati Uniti rebħet it tini gwerra dinija, għahna l-bahnija maħħa, meta najt taħna ninkludi l-Malta, għalix aħna konna l-iktar pajis i fit-tini gwerra dinija, u għahna l Pero bħajna niddependu fuq l-Istati Uniti jisul l-garanzija tana fkas li jattakkana xaħat. Twildet il-Nato propju bdik l Aħna ma konniġ, sorry, konna fil-Nato, għalix konna parte min l-Ingilterra, dak izmin, meta un ħadna l-independenza, ħarriġna automatikament fin nato u marġajniġ tħalna fija. U ħadna ħadna it-triq tal illi jekk nifmu bija neutralita militari, jġifiri jahna ma nithlux fi gwerer, nifima. Għalli ġahna ma nistawx nizzattu pajis ta' 9 miljon, għax nix biex. Mela jibqa barra. Tajjeb, namluwek, uħat ma jista' obligaħna. Imma minħabba li l-Europa baqat t-dependi fuq l-Istat Uniti, baqat dajfa fl-aspet ta' difiza taħħa? u għanda 27 armata differenti. Issek għanda 27 armata differenti. Ma tiġiġ il illi ħela ta' flus Uno, u nuqqas ta' koordinazzjoni u għallur jekk għalla ħarisat, għalla jiġri jieġri xaħġa xa inti preparat. Antik eżempju. ezempju kważi ta' ddaħ. imma li ju għaveru, tank tal-gwerra. Fl-Amerika forsi għandek erba modelli differenti ta' tankijiet tal-gwerra. Fl-Europa għandek kważi 20. Mela mbagħad għall sper parts tanki ta' gwerra illi ma tixtrihomx ten euro, għandek e, problema. Terġa, it tankijiet tal-gwerra edin imxerdin ma' 27 pajjiż. Imma Spanja għanda bżon tanki tal-gwerra, min se jinvadi għal Spanja. Biex xaħat jinvadi l-Ispanja, għax Spanja għandek fuq naħal Portugal, mux se tinvadi l-Ispanja. Fuq naħal għandek li l-Franza, mux se tinvadi Jek tinvadi Russija biex jaslu sa Spanja, li L-Europa kolla. Bell-Europa kolla mela rat um il-mistoqsija għalvien il-tankiet għedin fi Spanja. Mux aħjar ta' iktar viċin il frontiera ma' Russja. Ta' unu tip ta' farijiet illi li ta' jieb titkellimu fuq livell Ewropew. Etnajdu b'nofs ċajta u billi nati eżempju veru il-li japplika għall-armamenti kolla. Kemmu għu importanti u iktar effettif illi naħdmu fl-imkien f'din l-erja. Għax irridu morru għal-gwerra, zgur li le. Biex ħadd ma jiġi, jattakkana. Dik iva, dik iva. Jekk irridu fil-paċi f'din id-dinja li għanna l-lum, id-dinja ta' Putin u d-dinja ta' Trump, għajan nkunu b'saħħitna. Ifisser li Malta tittitħol għal-gwerra, le. Għax aħna żgħar wisq, imma aħna parti mill-Ewropa. U għanna interess illi l-familja tagħna tkun b'saħħitha. Wasanna għalla ħar tlet mistoqsijiet. U dil mistoqsija inni inni biex nagħmilha. Fis-sens speċjalment nidem palek fil naf illi żgur opinjonat fuqha Ġan Sofija. ġanpol Sofija forsi għal minn ma jafx kien classmate tiegħi għamilna 11 sena flimkien. U anke ħabib tiegħi Andrew Hawek. Konna sena l-wieġi flimkien u dak li nar li ġara ta' Ġan Sofia. Sofija xassajt nixxokijat, ma reċ nemmen, l-libni s jkun jiena l Li daħalem ma kieċċef l-mux jireċ. U għommu ma jifux ġarabieħ. U għala dak kollu. U xtaqt insaqsi ke, meta inizjalment, kienem dak il-vot fil-parlament tal-inkjesta publika. U l-gvern, deputati tal-gvern, il-rifjuta u l lissir inkjesta publika. Xkienet il-reazzjoni tijak dakjener? Erni, razzjoni tijaj kienet bħal tijak, toħroġ l għalbek, meta e, tara traċedja bħal li li titlef sa' u għanna tfal u kol, għandi tfal illi u ma tampar, ġampol, u meta tkun ġenitur tħossa, tħossa ħafna, e, bħal man l-ġenituri e, ma, specialment l-om, illi ħa kienet kuraġuza min meta ġrat din it traċedja Meta un -bat, ġejna fil-parlament u il-gvern laburista il-vota kontra dik il-mozzjoni tħost tradiment. Iġviri dawn et jiddefendu rejba u jinjoraw l-vitma. Tistat kun iktar ċara minnek. Kienet ċara għalija, imma kienet ċara għal ġenituri tijaw, u kiena ċara għal poplu Malti. U fil-fatt ta' ħarta kbira il-Partit Laburista u l-Gvern Laborista, -laborista minn dak il-li ġara, għax n nis setaw jaraw il-li bejn il-rejba u il-vitma Roberta Bela id-defenda il-rejba. Meta qal l-nis tijaw tivvutawx għal din il-mozzjoni. Għalix għamelek għax mill-inkjesta publika għax jaf minn se jispicċa responsabli. Fil-fat, xkien il-konklużjoni tal-inkjesta publika? Ill il l-gvern kien responsabli għalix il-gvern ħalla din ir rejba tigber, tigber, tigber u tiħu over l, -l kulħat as kapitu uh, ta' ġampol jiena li niftakar żgur minn dakinhar u tajjeb li għandi l-opportunità nsemmiha. L-iżjed ħaġa li rrabjat inna naħseb dakinhar li kien deputati minnaħat naħa tal-gvern. pali bali u ma kellhomx u biex inkun blanti, ma kellhomx il-gazz ħorġu dikinhar żagħżagħ pali u jivvutaw kontra l-istanz tal-parti tagħhom. U naħseb il-partiġjaniżmu biex ma nippuntax swabba li partit jow imma f'dan il-kas inserta l-partit laborista. Inserta li f'kas pal dak fejn għandek zazoħ li seta jkun inti, mela inti zazoħ, jow ġo partit politiku li għed fil-gvern u ma taqbissa l-zazax, u ma taqbissa dak li stajt kun inti fl me l axar u metan il-reflettiftit fuq naħseb dik li zeti li d-dizappuntani u għal-ewel li għadħassajt n U tradiment kbir eh, għandek raġun, naqbel miak, u tradiment kbir il-deputati laboristi illi jivvutaw kontra dik il-mozzjoni tal-oppozizjoni nazjonalista, tradew l-ġampol, tradew l-ġenituri tijaw, ma tradew l-poplu malti u għawċi kolla. U, u tradew muxa għax għandhom fiduċja f'Roberta Bella li għallon biex jivvutawek, imma xil-fiduċja taħħom jgħam ixtrija. Għalix jgħafu illi jekk ma jgħamlu xekk jitilfu s-sidġu u bejn s-sidġu taħħom u l Paul għazlu s-sidġu taħħom jistaj kollok tradiment igbar minnek me tal-politika suppost i li s-servi mux li t-serva danwa eżempju ċar ta' kif il-politika il-lum s-saret bil-maqlub ta' dak li suppost i u għalix il-fiduċja t-nawret f -pajizna meta n-nis jaraw dawn l-affarijiet, kif jistaj kollom fiduċja? Kif jistaw imorru jivvotaw għall-elezzjonijiet? il fiduċja irridu n-investu ħafna bja. kellu bżon, kellu bżon illi iż-żewġ partiti jiġu fl-imkien, nis ta' opinjonijiet differenti jiġu fl-imkien, eh, biex jirġaw jiżraw il-fiduċja f'pajjiżna ma importax jekk kanna ideja differenti, jien l wieħed li għandi idejat differenti minn nis fil-Partit Laborista, imma inħombom da' Billi ma naqbilx, fisser li nobodok. Imma xi kultant f'Malta minħabba dan it-tifrik tal-fiduċja naħsbu li jekk ma taqbilx miegħi tobodni. Le, le, aħna Maltin. U x'qed jagħmel il-gvern biex dik l-aqda nazzjonali jibniħa. Xejn. U dawn uh, l episodi bħalma kellna ta' Ġan um, turi il l-gvern mhux imexxi bl-eżempju biex jiżra l-aqda f'pajjiżna. Kien diġà gravi immens l-imġiba tiegħu wara l-assassinju ta' defni. Diġà gravi immens, imma pinġi għax kienet t-kritika għax defni għek, defni għek, għalija inaċċettabli xorta. Imma ptaġan pol ma t-setax jajt għax dakin jikteb kodri, jow għax għek, jow għax dak nazjonalist, jow Le, ma t-setax tajtek. Dan kien zazuħ innoċenti, vitma ta' rejba laburista. Laħar zaħġ mistaqsijiet, għalik. Rittin saqsik, meta ter refletti l-ura fl-esperienza politika tijak, xtaħsbu li kienu l-akbar achievements tijak bħala politiku? Um, Iktar mill-li bħala politiku jena hopnajt fil-ħajja publika tijaj, għalix mm. għamil taffarrit fil-ħajja publika u għadni fil-ħajja publika, għalix jena bħala segretarja ġenerali tal-Partit Popolari Ewropew fil-Parlament Ewropew jgħat fkariga publika, l għadni fil-ħajja publika l-iktar ħaġa li jiena gburi bija eh, is u um mill-ment zaħir li tajt eh, biex nitħlu fl-Unjoni Ewropea. Jiena men li fl-ħar 20 sena eh, u fl-istoria riċenti ta' pajizna wara l indipendenza dik kienet l-ikbar deċizjoni u l-ikbar konsegwenzi eh, il-li kellna kienet ta' din il-deċizjoni. Eh, Miex perfetta id deċizjoni li nidħlu fl-Unjoni Ewropea, pero kienet li gbar wahda għal-pajizna beneficċi gbar il-li aħna ħadna minna, u jina gburi ħafna illi kont parti eh, mit-team ta' Defen Akadami illi kellu il-vizjoni illi iwassal lil-pajizna l-Unjoni Ewropea u naħseb li iktar ħaġa li jina gburi eh, bija ija propju din. Thas ser fakru 20 sena min mindu tħalna fl-Unjoni Ewropea nittama il-li dan l-Universalju jikun opportunita ta' kif aħna naraw xmar tajjeb u anki xmar ħazin U hemm affarijiet li sa marru ħażin. Jien wieħed minn dawk li kont naħseb li issa xtħanna fl-Unjoni Ewropea mhux ser ikollna teddida għad-demokrazija tagħna. Sfortunatament il-Gvern Laburista il li xorta jista' jkollok teddida għad-demokrazija anke jekk inkunu fl-Unjoni Ewropea. U allura fisser il li rridu riflettu ħafna biex naraw kif sħubija taħna fl-Unjoni Ewropea nistaw inħadmu aħjar għal-ġit demokrazja demokrazija taħna u għallura għal-ġit taħna bħala poplu. Kiko kella kessemmi moment u jħet li jiddispjaċik fil-ħajja publika? ċkont t kieku? Li jiddispjaċini forsi li ma iġbisejja t mal familja t-jien meta inti tkun fil-ħajja pubblika Il-ħin huwa 24 sija fil-ġurnata, jiena familja għandi u koll, t tfal għandi u koll, aħna id-dar għanna t-let t-tfal, u forsi ma rajtomx jikbru daqskem u jħedkin kien U dikija il-prezz illi kelli nħallas biex jien nkun jgħat dani dan il-servizz. Dikija, jiddispieġik xiftit, il-lum illi erba snin, illi tajt mixena politika f-Malta, għal-kem għadni n-okkupa kariga publika f brussell u għal-menu dawn l-erba snin kelli ċans nirkupra f minn dak il-ħin ma'l-familja familja tiegħi imma. forsi dak uwa dispjaċir. Bela, daw kienu il-mistoqsijiet kolla, nishtiqni ringrazzjak ħafna vera, verament minn li kienet intervista interessanti ħafna bla Illi kolħat sejħu Dr. Buzottil, grazzi ħafna tal-li għattaj dan il-ħin kollu t-tkellem maħna. Naprezza ħafna. ħafna.